Joseph jgħid li bħalissa huwa l-aqwa żmien. Simon jgħidlu barra barra ħalli nidħol jien. Joseph jgħid li Simon huwa negattiv. Simon jgħid jien nażel Malta għax nadif. U Marlin dejjem bid-daħka tiġi taqgħu tqum waqt li Salvu jagħmel gwerra fuq Facebook kuljum. Issa dak li għandu jsir imnalla jsir. Naf li l-King Zaren kien għadu jibqa' l-kbir. U l-Ajkla hemm fil-għoli tibqa' ddir. Għajd li xi miss fuq din il-gżira qed nistenna waħda kbira. Għalkemm kampanja qasira hawn min ibassar kaxkira. Għajd li min sa jidħol Kastilja u min sa jservi ta' kavilja. Bħalma jgħid Fredi Portelli il-kbir għadu ġej. Ma tal-Ajkla ma jkun jonqosna xejn. Il-bagalji ta' Pilatu baqgħu kurzita. Jekk idmur mal-ħbib fenkata tieħu pubbliċità. Is-Saħħara tikteb ħrejjef ta' disprezz. Min ma jafx is-somom mhux tajjeb fil-mezz. Tqeċ il-vot ma' ġempli spirtu għax dan mhux protett. U għaddiju l-Eurovision Festi u praċett. Issa jalla kollox jimxi sew ħarir. U Zaren tal-Ajkla jtikom dal-parir. Għatun il-wannu l-Ajkla tibqa' ddir. Għajd li xi miss fuq din il-gżira qed nistenna waħda kbira. Għalkemm kampanja qasira hawn min ibassar kaxkira. Għajd li min sa jidħol Kastilja u min sa jservi ta' kavilja. Bħalma jgħid Fredi Portelli jitħabbil xi ras. Ma tal-Ajkla il-bidla qed tinħass. Għalkemm kampanja qasira il-battalja hija kbira. Għajd li min sa jidħol Kastilja u min sa jservi ta' xkopilja. Min sa jkun il-Prim Ministru illi jmexxi l-Gvern. Nilab imħatra illi jkun Zaren.